Għall-ewwel darba qiegħed jinħass bil-fatti li pajjiżi bħal Malta u l-Italja mhux se jiffaċċjaw waħedhom l-isfida tal-immigrazzjoni illegali. Dan għax b'dak maqbul fil-Kunsill Ewropew, issa l-mexxejja Ewropej taw sinjal ċar li fehmu li din mhix problema ta' pajjiż wieħed, iżda ta' kontinent. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien intervistat fuq One Radio. Illi issa pajjiż illi mhuwiex affettwat bħalma ngħidu aħna l-Polonja, bħalma ngħidu aħna l-Belġju. Dan ħajaċċettaw li jieħdu n-nies. U dak huwa l-prinċipju, mhux għax jieħdu 1000 ruħ, mhux għax jieħdu 10,000 ruħ, mhumiex ħafna għalihom, imma l-prinċipju illi issa ksirna u rnexxielna niksru dik l-idea li jekk dawn daħlu Malta jew daħlu l-Italja, dawn ta' Malta u tal-Italja, le, issa ta' kulħadd. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser il-ftehim maqbula l-ewwel darba bħala wieħed storiku. Mistoqsi dwar il-każ ta' Malta, il-Prim Ministru argumenta li fil-mument pajjiżna se jieħu madwar 200 immigrant għax m'għandux il-kriżi tal-imodi fejn jidħlu l-eluf. Iżda jekk dan jerġa' jiġri, Malta issa se ssib l-appoġġ li fi żminijiet oħra ma sabitx. Għalhekk għal il-Prim Ministru dan huwa ftehim li jagħti serħan il-moħħ. Naħseb jien huwa deal importanti ħafna li ssettja prinċipju u li jagħtina aktar serħan il-moħħ minn lat Ewropew illi jekk issa jkollna problema li bħalissa m'għandniex imma jekk ikollna problema issa l-Ewropej hemm programm li ħajjejnuna minnu. Fl-istess intervista li fiha Joseph Muscat tkellem fit-tul dwar dak li għaddej madwar id-dinja, anka fid-dawl tal-aħħar attakki terroristiċi saret referenza wkoll lejn is-suq tax-xogħol. Spjega kif kienet l-attitudni tal-gvern li jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa li waslet biex Malta għandha l-ogħla rata ta' nies jaħdmu u l-inqas numru ta' nies qiegħda. Il-Prim Ministru jemmen li baqa' xi jsir u għalhekk il-bidliet fil-pensjonijiet. Illi ikonna iktar xogħol, xorta għadna ma wasalniex, xorta għataw nies li huma foqra, rridu nkomplu naħdmu fuq il-faqar, nittama li kolli ċans fil-jiem li ġej nitkellem dwar il-pensjonijiet, dwar ir-riforma tal-pensjonijiet, għax naħseb hemm ħafna li rridu nispjegaw u dwar kif ħatejn din ir-riforma biex noħorġu anzjani mill-faqar. Imma xorta ngħid li minkejja kollox in-nies jistennew aħjar minn għandna. Joseph Muscat temm jgħid ukoll li l-gvern m'għandux ikun kuntent b'dak illi kiseb. Saħaq li huwa impenjat li fejn ikun hemm bżonn isir titjib. Li nistenna li nkunu aktar bravi dwar kif jisiru l-affarijiet. U nassigura l-kull qed jismani li dawn l-affarijiet ninnotawhom u ħankomplu naraw illi ma niddiżappuntawx in-nies anzi li nkunu l-performance tagħna tkun dejjem aktar aħjar milli tkun illum il-ġurnata.